Insemmi l-kom, signorini, ringrazzjakom li qed issegwu il-programm għall-Culture News. Illum se nintaqgħu mal-artist Peter Seychell li għandu l-esebizzjoni li qiegħda ssir ġodda għali u għalhekk ħankellmuh u naraw aktar dwar l-arti tiegħu. They asked about the Bible I was reading. Told them that the title was misleading. Labeled it Jerusalem, but really it's for cooking Middle East. And I could see the mind was changing with the seasons. Shaded for a reason. They would start decreasing. Leaving like the orange in the evening. It was creeping through the clouds, but now I'm proud to see the images releasing. I just wish the little lady could have seen them, but she was dreaming. Peter, inaugurarek, kemande esibizzjoni interessanti u sabiħa. Għajtli xi ħaġa dwar din l-esibizzjoni. Bah. Hija riżultat ta' daw l-aħħar kif forsi 6-7 xhur xogħol. Hija wkoll riflessjoni ta' il-bżonn tiegħi personali anke u nemmen illi ta' ħafna illi jsib dak l-ispazju li aħna bħala Maltin neqsin daqshekk minnu fej ma tara xejn, fej tara l-baħħ. Jew fej ma tarax il-baħħ. Però mhijiex biss sentiment ta' bżonn fiżiku, huwa wkoll stat mentali fejn ikollu bżonn taqa' fil-baħħ, jew tibża taqa' fil-baħħ, huwa stat spiritwali anke fejn tgħaddi minnu baħħ. U dak kollu kien build-up, jiġifieri ma tlaqx minn punt fejn qed nagħmel esibizzjoni jisimha baħħ. Imma realizzajt illi għandi ħafna xogħol li qed jiġi mnebbaħ bażikament minn dawn il-sentimenti. Kellha x'naqsam ma' xi ħaġa li tixtieq tara aktar spazju madwarek? Naħseb li ħaġa li semmejtek fil-fatt dik hi u ġifieri jiena l-fatt li hawn Malta llum sar ngħid impossibbli li tmur post u ma tarax sinjal ta' umanità. Ma naħsibx li hawn post wieħed, ma naħsibx għalin. X'imkien jekk mhux fil-viċin fil-bogħod sa tara krejn. U jiena dik hija xi ħaġa li taffaxxinani meta nkun barra, jiġifieri nivvjaġġaw u dik li ma tara xejn. Għamin dan huwa post li kien hekk minn dejjem u għadu hekk. Dik hija xi ħaġa li taffaxxinani. Nixtieq nitkellem ftit dwar il-medja li tuża għal dan, qed nara ħafna medja differenti. X'i kwalità tuża? Bħala medja jiddependi wkoll mit-tip ta' pittura, ġifieri if it's a drawing jew inkella it's a painting. Inna ħanitkellem fuq painting l-ewwel, ġifieri dawn f'din eżibizzjoni dej naħseb 90% minnhom huma paintings. Inħobb ħafna l-linka. L-linka jina by professional, ma draftsman, għat ma prattikaj draftsman, pero l-linka baqgħet xi ħaġa li jina nħobba, nħossa, il-pinna partikolari, u għalhekk għandi ċertu xogħol ta' tpinġija, mhux paintings, ma tpinġija għax il-pinna baqgħet parti minn idejja. U allura anke l-pitturi tiegħi għandi element qawwi ta' inka. Inka li mbagħad nuża in combination ma' media oħra ġifri ma' jew blilma jew bleach jew u tara l-effetti ħerġin u dak huwa s-sabiħ tal-linka. Ġifieri tuża linka tradizzjonali u tuża pinna biex tibda il- Dawn li taraw hekk, dawn ġifri inka tradizzjonali, daw issa nitkellmu, it is scribing ink, it is writing ink, blilma. Mbagħad bl-insip jew b'subajja stess jew xi biċċa credit card. Semmejt li il-pinna għalija hija an extension ta' idejja. Il-pinsell mhuwiex. Il-pinsell għalija huwa daqsxejn għaljen. Jiġifieri ħafna minn daw il-pitturi li qed taraw hekk, il-pinsell użah minimum, jiġifieri kif naqbad ngħid. I would rather use xi ħaġa li adattajta jew xi biċċa credit card jew tissues jew subajja. Għax il-pinsell ma nħossux daqs kemm inħoss il-pinna. Xi ħaġa li laqatni dwar ix-xogħol tiegħek huwa id-dawl
veru interessanti isek u daħt mill-immaġinazzjoni tijak. Uxek? La, jimma namilx planer, ġifiri dal postijiet, ma nistax najt li għu għed minnum partikolari najt dakar dak, emmek u għadak. Pero, kif għatt inti fil-bidu, ma ta' tħalna unek, dan il-collection ta' unek jitfak ġo post, ma l-ewel, inti semmejt Skandinavia, Alpi. Ġifiri ħafna minnu, ħafna minn dal-bicċi ta' jitfaw kemmek. It is a combination of what you, I would have seen during our travels. But it was a question about night. Stampa to who, I'm not a pinji, night, long ham pinji. Sidraw, postaw, l-arti, specialment bil-linka, ma tħallilekx dik il-liberta li tajtin xi trid tagħmel, ġifieri normalment nibda mill-linja bil-linka titfaħħa fuq il-karta, titfa' l-mafuqa, f'moħħok tara xi ħaġa jiġri and you build on that. U Skandinavia huwa post li laqtek? Hawnhekk fil-fatt iżjed minn Skandinavia, I would say the Alpine region, ġifieri kemm l-Alpi min-naħa tal-Italja, min-naħa ta' Franza u Switzerland u anke ħafna min-naħa tal-Ġermanja. Ija, common denominator għawi li li jaha jieġbidna ħafna għal-raġunijiet li deġatajt u għal-raġunijiet li l-fatt li għandek dan il-post wieħed li tantu differenti fil-staġuni differenti in-għotim it's one place, il-kuluri, il-dawl fil-sajf u meraviglja fiħinni f-summa fil-xitwa għalija s-sajna ma summer person normalment imma x-xitwa għalija dan il-post naħseb li it's crowning glory u ġifiri dik il-monokrom tal-monokromiti tal-post tamlu dak li hum. Ġifieri inti kont qed tgħidli li ma mortx formal training tal-arti. Kif bdejt? Kont meta kont żgħar kont artistiku bħala tifel? Bħala tifel I would say iva iżjed minn impinġi niftakar li niftamel ħafna models bil-kartun. Pero I started my working life early, I was still at school, ġifieri kont għandi l-iskola kont diġà bdejt niddabbilja nixtrihom bih. U it was a very conscious decision, speċjalment fil-bidu ta' fejn tkun dak bil-familja żgħir, tfal li tikbru, tipprova negozju dak kollu, ma jħallilekx ċans li tagħmel wisq. In my 30s, mbagħad bdejt b'serjetà ġifieri bruħi u ġismu dħalt fid-dinja tan-negozju, so it was there, it was a conscious decision, anke kunu nisefrin taħos dik il-ġibda taddim il-qudiem gallery, ma kontx ħalli nifsi nidħol għax tant naqaf kważi hekk kont inħossni really down il-fatt li tħoss dik ix-xewqa u taf m'għandekx iċ-ċans tifhem. Imma kont taf li inti tajjeb daqshekk? Le. Tajjeb daqshekk ġieħ il-bambin. Huwa vjaġġ ta' ġifieri jiena bdejt inpinġi forsi erba' snin ilu, bdejt nagħmel ċertu doodling, li minn dak doodling ħareġ dan, imma doodling ta' xreni Maltin fit-toroq jien naf ġifieri warden wara siġra bil-Knisa Maltija warajh, kważi comic strips. Ma qomx fil-għodu bdejt inpinġi hekk, u nimmaġina li mhux ankun qed inpinġi hekk għax għar snin oħra nispera li dan il-vjaġġ hija xi ħaġa li tibqgħaddej fuqu. Wera din il-wirja, x'għandek ippjanat bħala forsi esebizzjoni oħra jew kollezzjoni ta' xi xogħol ieħor tiegħek? Mela, jekk nista' forsi nilabora daqsxejn fuq din il-wirja tiġi supported minn Ecovis. Ecovis huma an accountancy company, an auditing company. Tony Anthony Vella li naħdem jew minn twil. Approach għani u għal-isma għalli aħna nishtiqu namlu xaħġa miħak f-sens ta' filantropija nħorġu percentaċ mis-sales kollu li morru għal aħna qbilna bejnietna hospice u għal Sigma Foundation. Għatlu jek kinti għattaj li għak dina xaħġa, I mean, jena at a stage in life għajn ringrazza l-alla jisak taf kif, you just feel that you need to give something back. Għatlu jek kinti ta' għal-dak il-parti għatlu jena whatever you go, I'll do the same from my end. U Ray, li huwa l-gallerist, l-sit tal-gallery, ġentilment u minarda mal-ewwel għalli jiena għallu the third part. So
din hija xi ħaġa li nħoss li in ġenerali bħal arti tiegħi, I feel that through my art I nista' nibdel id-dinja ta' ġifi bl-ebda mod nista' nibdel id-dinja kif naqbad ngħid. Però nista' nibdel ikun il-realtà tal-ħajja ta' persuna. Tejjeb il-ħajja ta' ħaddieħor. Persuna wieħed biżejjed. Xi ħaġa li mistaq wara dak li jagħmlu Sigma Foundation. Sigma Foundation qed jaħdmu ma' pazjenti f'pajjiżi fejn forsi mhux forsi jekku l-opportunitajiet mhux daqs akbar, fejn ikollhom tfal bil-kleft kleft lip u kleft palate, illi hija xi ħaġa li tista' titranġa relativement kif naqbad ngħid faċilment. Iżda it requires the place, the time and the money. Ma immaġina dak it-tifel kieku ma jagħmilx dik l-operazzjoni ħajtu sa tkun. So that is something li I felt that u nixtieq li b'din l-art tiegħi b'xi mod neqpa fuq din il-vena neqpa naħdem inkab. Xi ħaġa oħra, jiena kont iffurtunat ngħid fortunat ħafna, jiġifieri sibt ħafna nies. Din il-rija tiġi nkurata minn Mark Malija. Mark Malija huwa għal minn ma jafx huwa artist talija prolifiku immens lokali. U għalija kien ta' aspirazzjoni kbira. Jiena nsejjaħ lu mastru u jħu għalih, però nqisu hekk. I mean, he was a great mentor għalija. Fetaħ li bibin ferjer li my short career. Kien organizza collective xi tliet snin ilu għalija l-fatt li minn xejn minn ħadd through social media sir nafu xi xi naqal li isma. And that was the first like u dik lajnuna bħal Mark kien hemm last December Carmel Bonello li again isem kbira u Malta li out of the blues da ġi qal li isma fita qal li tin nagħmlu collective. U inti tkun għadek tibda dawn tħossom, dawn huma nies li inti nżallek il-kappell u nirringrazzjak. So I would be honored għad apitada illi nkun f'pożizzjoni illi noffri dik il-forsi minn daqsxejn li nista platform, dik il-daqsxejn ta' tarġa għal ħaddieħor, għal min l-lum għandek studenti ħarġin minn istituzzjoni pallem kastu li daw meravilli, ġifri x-xogħol tagħhom, meravilli, u għajmin u. Ġifinti qed tgħid li tixti forsi tkun mentor għal ħaddieħor. Iżjed mill mentor, nofrilek ġifri jekk illum forsi jiena bix-xogħol tiegħi tinnexxin niġbed ftit nies, u inti ma tax minn fejsa tibda. Kif kont tal-lossin fil-bidu isma, għajmin nixtieq nur ix-xogħol tiegħi ma ħawdu, taf kif. U inti kdek id-daqsxej spazju kif ta' Karmel lili, mhux daqsxej spazju, tani nafx spazju. U jina, bil-crowd tiegħi, bil-crowd li niġbed jien kbira jew żgħira x'inhi, inti n-nies qed tara s-xogħol tiegħek. X'għandek ippjanat wara dil-esibizzjoni, Peter? Wara dil-esibizzjoni nispera farla l-aħħar tas-sena noqgħod daqsxejn bikwieti għandi bżonn intella daqsxejn xogħol issa. Għax frar li ġej qed naħseb li frar li ġej jew ngħidlek early next year se jkun li esibizzjoni oħra il-kamra ta' fuq ġewwa l-imqabba u għall-aħħar tas-sena jekk niftakar sew Settembru ma' Zgum mux qabbel, l-saw t-saf mersa kuna minn s-sabizzjoni uħra għawnek. Iġifri solo exhibition. Daw solo. U x-tib ta' kollezzjoni, saj kollok f'daw l-sabizzjoni? Man s-respondi, kax għaddi ma nafx. Għaddi kontax. Ħaġa li nixti, nifoka fuq għajja dik il-pittura kbira li jeda warajja. Kem, per eżempju, id-dum biex tamilna dik il-pittura x-fija ħafna xogħol delikat u fid-dettall. Inti kif rajt inti, forsi anke telespettatori kollhom ċans jaraw, ix-xogħol tiegħi jisu fuq ġiex veni. Dan ix-xogħol inti tissejlaħ lu dettaljat li huwa. U da x-xogħol ieħor li tant huwa żjed spontanju. Din ma tpoġġiex bil-qeda u tajt inħa nagħmel din u tibqa' fuqha sakemm tlestiha. Tkissrek u tixorbok mentalment
So, fil-studio ikolli ġeneralment di jew xi ħaġa ta' dat tip on one side u xi ġiex da oħra on the front tables fej dik fajjietek qomt titmatter ftit u tfajdaq xejnka fuq karta tħallejta tinxef u mbagħad mort fuq l-oħra. So it's a combination. Bħala numru ta' sigħat jekk ġieli għoddejthom għax tibda tgħid possibbli hemm xi ħaġa bħal li toħodlok 150 sija easy. Dawn differenti u dawn iżjed spontani, iżjed jiena sa ċertu punt hawnhekk fuq dat tip ta' xogħol inħoss iżjed il-karattru tiegħi joħroġ. Aw. Dan liħor huwa iżjed xogħol pjanat, iżjed xogħol strutturat, joġobni għax kif qabel il-linka u l-għalija hija xi ħaġa. Imma ruħ tal-artist naħseb għalmenu għalija toħroġ hawnhekk iżjed minn. Attempts to crawl away, find a way to exist and hide your face. Some relate, leave everything in yesterday. They ask about the Bible I was reading. Told them that the title was misleading. Labeled it Jerusalem, but really it's for cooking Middle East. And I could see the mind was changing with the seasons, shaded for a reason. They would start decreasing, leaving like the orange in the evening. It was creeping through the clouds, but now I'm proud to see the images releasing. I just wish the little lady could have seen them, but she was dreaming. Reckon she's standing with her mom. Grazie signori, li għati segwu il culture news illum fej il-tajna ma l-artist Peter Seychell u rajna l-ewwel esibizzjoni solo tiegħu. Jekk għandkom xi kummenti dwar dak li rajtu smajtu illum, ibatu messaġġ permezz tal-WhatsApp fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Grazzi li segwejtu, jiena Leja Hogg għal Net TV.